U naddu għas-seba' podcast. Din id-darba mhux se nġibu tal-MPL, però din id-darba ir-rappreżentantu tal-futbol Malti, tal-MFA. Wara il-prezzijiet li ħarġu fuq il-Malta Olanda inqam kbir. Fuq il-Facebook mijiet ta' messaġġi kollha kontra l-MFA. Kien hemm minnhom kontra il-President tal-MFA personali, oħrajn kontra l-MFA minħabba li bdew jgħidulhom isma' b'dawk il-prezzijiet eżorbitanti aħna ma nistgħux niġu. Jiena tkellimt ma' Bjorn Vassallo, kellu jibgħat li messaġġ, però mbagħad iddeċidejt li insejjaħ hawnhekk nistieden lil Matthew Paris li huwa il-Viċi President tal-MFA. U hekk inkun nistgħu niddiskutu dwar il-prezzijiet u xi affarijiet oħra wkoll, mhux nitkellmu fuq il-prezzijiet biss Matthew. Nilqek għal din il-podcast importanti li kulħadd isemma leħnu għax faċli tikkritika kultant meta ma tkunx fuq il-siġġu tad-deċiżjonijiet. Però għandix nikkritika, però jista' jkun li kellkom raġun, ma nafx. Naf li rranġajtu benġiltuha minn hawn minn hemm il-prezzijiet minn dakinhar. Però il-prezzijiet Malta-Olanda huma l-iktar prezzijiet għoljin f'daw l-aħħar deċenju, daw l-aħħar 10 snin jew iktar. Qabel xejn nsellem lilek Bużu, permetti nsejjaħlek Bużu kif ovvjament jafek kulħadd insellem ovvjament lil min qiegħed jismana. Ippermettili li ninaqat mal-dinja tal-futbol Malti illi jsellem il-memorja ta' Greta Sultana, tifla ta' Stefan Sultana, għaliex xi ħaġa bħal dik hija traġika, ovvjament meta tiġri u allura il-ħsibiet tagħna kollha kemm aħna huwa ma' Stefan u mal-familja tiegħu. Din hija ġimgħa eċitanti wkoll għall-futbol Malti, tkellimna dwar Stefan ovvjament huwa sinonimu mal-Ħamrun, il-Ħamrun li ser jipparteċipaw fil-fażi ta' gruppi issa fil-fażi ta' League tal-Conference League hija eċitanti ħafna l-futbol Malti u allura nawguraw lill-Ħamrun Spartans għal dan il-vjaġġ fejn qegħdin iġorru l-bandira tal-futbol Malti. Il-prezzijiet U rrid nawgura wkoll naf li baqalu xi ġimgħa oħra biex ikun uffiċjalment il-Trustin Farrugia kien li huwa ħabib tiegħi. Jiena ngħid open li l-aqwa referi li kellna f'dawn l-aħħar 10 snin, ilu 10 snin referi tal-FIFA kien. U tlifnieh mir-referi però nispera li il-mod tiegħu kif jaġixxi, anke kif jieħu d-deċiżjonijiet bħala Viċi President żgur li satejn l-MFA u l-futbol Malti. Kif qedtlek qabel għalina daqsxejn bitter sweet għaliex ovvjament nilqgħu fih danna, dejjem tajjeb li konna paridejn oħrajn moħħ li jista' jgħinna għaliex ovvjament illi tmexxi l-futbol Malti mhijiex xi ħaġa faċli fiha nfusha, imma allura għandek bżonn ħafna aktar għajnuna u assistenza, però ovvjament kif qed tgħid ben tajjeb inti qed nitilfuh minn ġewwa l-pitch. Trassina huwa minn dak it-tip ta' persuna illi ikeċċik itik il-karta ħamra u titħaqlu. Għandu dak it-tip ta' abbiltà. U allura m'hemmx dubju li ser iġib riżorsi li ser iġib abbiltajiet illi l-assoċjazzjoni sal-lum m'għandix. Nibdew dwar il-prezzijiet. Ekku. Għax il-prezzijiet €100 u kellek kien hawn ħafna u ħafna ħafna hawnhekk x'kitbu. Kien hawn min qallek naħseb ikolkom mhux lilek l-MFA. Ikolkom tarmaw big screen barra ġejja bil-bieħ ta' biljetti li qegħdin bijaw. Ieħor ollejtu l-prestatħulu ħadd tispiċċaw iddaħħlu inqas milli taqalaw aktar. Min jitla regolarment jara l-Malta mal-familja ħadd iswieħ ferm. Ġol Ġermanja grounds full up għax prezzijiet ta' dħul irħas u jitilfu mid-dħul iġbuhom ir-reklami u grounds dejjem mifquha bin-nies. Bjorn Vassallo mur waħdek i-ground. Kif tittimla dal-ground dawk il-prezzijiet. Anqas sens komun m'għandek. Rajtu kbir bil-kbir, insomma. Knaqrom kollha barra ma prinċajċ. Kien hemm minn kollox, imżewqin b'kollox. Nibdew però. Fit-tejf ma kellkomx wieħed, ma rari tirċievi il-grazzi u mhux qiegħed hawnhekk biex nirċievi il-grazzi, mhux qiegħed hawnhekk biex nirċievi il-proset, qiegħed hawnhekk biex nieħdu d-deċiżjoni. Però nibdew nitkellmu ftit dwar il-prezzijiet b'mod iktar approfondit għax naħseb illi jeħtieġ. L-MFA żgur li mhijiex insensittiva għad diffikultajiet jew inkella b'xi mod jew ieħor tagħmel minn kollox biex tawmenta l-prezzijiet. Anzi, kena l-okkażjoni li nitkellmu jiena u inti barra dan il-podcast, l-MFA tissussidja kull ticket
ta' kull kompetizzjoni, ta' kull partita li tintlab ġewwa pajjiżna. Ibda mill-Premier, kompli bil-Challenge League, kompli bil-National Amateur League, mur ġewwa Għawdex, tkellem dwar il-kompetizzjonijiet tal-IFF, kull logħba li tintlab hija sussidjata mill-Malta Football Association. In-nies iħallsu l-10 euro, 8 euro skont il-każ ta' falfejn għax l-MFA qed tissussidja dawk il-prezzijiet. Dik hija il-punt ta' tluq. U ma ġejċaw biex inkanta xi vittorja, mhux dak il-punt. Però rridu nifhmu. Irridu nifhmu u rrid naħseb l-ikbar mankanza l għandha l-MFA, l-ikbar għalija, hija li tonqos li tispjega. U kull darba li jinqala kontroversja, waħda minnhom kienet din, ħafna drabi tkun frott in-nuqqas ta' komunikazzjoni. Irrid ngħid li sentejn ilu labna kontra l-Italja u labna kontra l-Ingliżi. Dakinhar forsi ninsew, imma dakinhar ukoll għamet kontroversja marbuta mal-valur tal-prezzijiet. Ma kienx għalila daqs tal-lum, però ukoll kien hemm kritika fil-konfront tal-pricing strategy tal-assoċjazzjoni. Meta il-prezzijiet ħarġu, aħna kulħadd qed isemmi l-prezz tal-100 euro li jieħdok fil-West Stand. Però jisna qed ninsew illi hemm ukoll varjanti oħrajn. Għandek il-prezz ta' 40, għandek il-prezz ta' 75, skont ovvjament fejn tmur. L-istrateġija inizjali tal-assoċjazzjoni, u naħseb li baqgħet fil-verità, kull azzjoni li ħadna kienet immirata f'da sens, kienet li nippremjaw il-lejaltà u x'nifhmu biha di. Mela, meta ħriġna l-pricing policy għadna ħanamlu il-prezz, issa mbagħad ngħidlek kif wasanna biex nagħmlu dak il-prezz, però ħanamlu l-prezz, però mhux biss, mhux ser nifqu hemm, irridu nippremjaw il-lejaltà. Mela min jiġi jara l-partita Malta kontra l-Olanda, imma wkoll jiġi jara l-partita Malta kontra l-Bosnja, irridu nippremjawh. U allura l-ewwel ħaġa li għamilna hija li min jakkwista il-biljett irrispettivament mill-liema settur inti se tkun qiegħed tpoġġi, għandek ukoll 50% discount fuq it-tieni partita. Mela dak huwa l-ewwel ħaġa li għandna. It-tieni partita l-100% kemm hu? 10 euro miflok sir tal-las 5. Għax hija logħba tal-ħbiberija. Bħalma kienet ekwivalenti identikament tal-partita l-oħra li għamilna kontra San Marino wkoll kienet 10 euro. Imma di jekk inti takkwista l-biljett ħatieħdu at 5 euro. Mela dak l-ewwel miżura li ħadna. Però mhux biss, di titħares li wkoll fil-holistika tagħha. Aħna għadna illi dawk il-clubs, dawk il-member associations, aħna bħala assoċjazzjoni għandna 70 membru. Illi ta' kuljum jaħdmu, irridu nippremjawhom ukoll. U allura ħriġna skema għalihom li prattikament qed nitħattu dwar 1000 ticket minn massimu ta' bejwieħed u 16,000 post li jista' jesa ta' għali. Dedikat speċifikament għal members tagħna, għal membri tagħna illi tiħallsu bi prezz ridott ta' 50%. U allura għadna anka hemm qed nippremjaw lil dawk in-nies li kuljum mhux darba kultant il-membri tal-kumitat qed tgħid u dawk ikollhom ukoll l-abilità skont il-pożizzjoni li jkollok li inti tiġi mistieden biex tattendi l-partita. Li qed ngħidlek li lin minn dawk, kull klabb jista' jixtri, jista' jakkwista 10 biljetti bi prezz li dotta 50% fuq dak il-prezz li kien irreklamat. Jista' jgħidhom il-min irid. Jiġifieri dak li kien 40 f'daqqa waħda sar 20, dak li kien 75 issa sar 37.50, dak li kien 100 issa sar 50. U allura qed nitħattu bi prezzijiet ferm u ferm inqas. Ma ġejċaw biex niddefendi però il-prezz. Ġejtaw biex ngħid ukoll illi inti għadek issemmi dawk il-persuni li tkellmu u għandhom id-dritt illi jitkellmu u nissimpatizza ma' min ikkritika. Tant nissimpatizza li ma' min ikkritika illi ħadna deċiżjoni u ma ħadniex 3 ijiem qabel il-partita, ħadniha ferm qabel b'mod tempestiv kif ngħidu fil-kamp li naħdem fih jien biex nagħtu l-opportunità. Għaliex jiena l-iktar ħaġa li smajt, l-iktar ħaġa li rajt, mhux il-parti fejn nikkritikaw bla rażan u kultant b'mod inġustifikat, imma dawk in-nies ġenwini li qalu isma' jien ma nistax nattendi jien il-mara u żewġ titfal, jien u 3 titfal, jien dawk narhom ġustifikatissimi dawk it-tip ta' kummenti. U allura tħaddidna internament, tkellimna ma' min jieħu ħsieb il-sistema elettronika tagħna. Sekonda u għafek sekonda. Għax dan eżatt tara wieħed minn dawn li qed issemmi inti, Clayton Mizzi. Jien inħobb ħafna tim nazzjonali Malti. Għamil puntat miegħu kombinazzjoni. Vera. U nitla kważi kollha l-lob ta' qali, di d-darba ħajkolli naqbiżha. Prezzijiet wisqoli, nibżu għas-supporters Maltidi kunu dejjem hemm wara t-tim. Mhux rispett għal dak is-supporter li jitla xemxu xi tal-ground, dejjem forza Malta mill-qalb. U jien dawk kritika b'mod dawk huma l-messaġġi li jiena napprezzhom
li jiena noħodhom in konsiderazzjoni meta ngħid jien kulħadd tim kollu tal-MFA. U għalhekk ħadna azzjoni u jiena bl-ikbar umiltà niġi hawn u ngħid isma' fejn aħna kien jostħoqilna li nintervjenu, intervjenejna. U allura dak li kien qabel ser iħallas 120 biex jattendi żewġ adulti u żewġ tfal, issa f'daqqa waħda saru 80. U meta wieħed issa jagħmel il-komparattiv bejn il-partiti li bdejt issemmi inti u din il-partita, f'daqqa waħda din il-partita qed tiġi tiswik inqas minn kemm effettivament kienet tiġi tiswik il-partita jew kontra l-Italja jew kontra. Issa bdiltu. Għaliex issa ma bdilniex, issa li għamilna huwa introduċejna dak li jgħidulu l-family ticket. Xi ħaġa li tiġri barra minn Malta u ħassejna li għandna nimportawha u nadattawha immedjatament għal dak li huwa din il-partita. Li tfisser illi inti għandek konfigurazzjonijiet differenti xiġifieri. Ġifieri inti sa massimu ta' 4 min nies jistgħu jitlu permezz dak it-ticket u jista' jkun adult wieħed u 3 tfal, jista' jkunu żewġ adulti u żewġ tfal, jistgħu jkunu 3 adulti. Meta ngħidu żewġ għaliex ħafna drabi fit-ticketing strategy tagħna, meta nitkellmu dwar tifel tfisser under 12 minn 12 il fuq dik kont jitqis bħala adult. Permezz ta' dan it-ticket u permezz ta' dan it-ticket biss wessajna l-band tal-junior u m'għadux biss sa 12 years imma sar sa 18 u allura min jista' jibbenefika huwa ħafna qusa minn dak li kien effettivament qabel u mhux komparat mal-ebda partita. Jiġifieri biex l-istorja tkun ċara l kulħadd illum ma hemmx illum sitwazzjoni fejn il-logħba tal-Ingilterra jew il-logħba ta' Malta jew il-logħba ta' Spanja jew kwalsiasi forma ta' logħba hija iktar irħisa jew iktar ir-realtà hija li din issa saret iktar abbordabbli meta xi ħadd jiġi permezz tal-family ticket. Però l-fatt huwa dan li sena l-ħamis li għadda kon qed nitkellmu għattajna ħafna ħin flimkien meta mbagħad intek biex tiġi hawnhekk tispjega. Ma kellek l-ebda jew kellek f'moħħok però kien għadu xejn deċiż. Fl-ebda ħin ma semmejti ħajkun hemm il-family ticket. U bdejt tgħidli dak kollu li qed li però dawk huma l-prezzijiet. U jiena niftakar qedlek, saqsejtek, qedlek taħseb li biex jaraw l-Olanda xorta timliħ il-ground. Għax il-Malti nifissati fuq il-futbol barrani fuq ċertu players individwali jilagħbu mal-Liverpool, mal-Inter, whatever. Qed li ma nimlewx. Daw il-prezzijiet. Però sadattant inti mill-ħamis sal-lum tkellimtu. Ta' min kienet l-idea għax kulħadd tifajjar fuq Bjorn, ħankun onesti. Bjorn ma kienx waħdu żgur, qas biex jagħmel prezzijiet, ma ħsibx li huwa għamilhom. U għamilhom jew le? Il-prezzijiet mela l-prezzijiet u xejn ma jagħmel Bjorn waħdu. Kull ħaġa hemm tim ta' nies, illi jkunu ilhom jaħsbu, tim ta' nies illi biex tasal għal xi ħaġa titkun ilek tarbel u tara l-affarijiet, jiġifieri rest assured illi l-ewwa torta Bjorn, l-ewwa minkejja Bjorn hija realtà ta' kulħadd illi kulħadd ikun jiena mhix tip ta' persuna illi I shy away minn xi forma ta' responsabilità. X'inbidel għax inti d-domanda tiegħek mill-ħamis jekk ta' Sara, x'inbidel mill-ħamis. Mela, l-ewwel punt huwa illi kif qed tajt ben tajjeb inti, kien hawn kritika kostanti. U l-kritika kostanti, narġa' ngħid jiena l-parti li tkun distruttiva ma tantx inti għawiden, però ħassejna illi hemm parti ta' ġustifikazzjoni, parti ta' kritika li kienet hija ġustifikata u li kienet timmerita li tiġi indirizzata. Dawn l-affarijiet jiġru fil-politika, fil-pajjiż rajna ħafna drabi deċiżjoni li jittieħdu mbagħad eventwalment jinbidlu jew inkella jiġu aġġustati minħabba sentiment li jkun hemm barra. U naħseb illi f'dal każ xi ħaġa simili ġara. Kien hemm sentiment partikolari, dak is-sentiment stajna minna żewġ affarijiet kif tindirizzah, tista' tgħaddas rasek ġo ramel, tista' tiddeċidi li tiqpaddej bħal romblu u ma tagħtix każ, jew kellek l-opzjoni l-oħra, l-opzjoni tal-umiltà, l-opzjoni li tindirizza, li tieħu l-azzjoni, l-opzjoni li tagħti widen lil dik il-parti, lil dik il-kritika li hija ġustifikata. Il-kritika għalfejn issir. Jiena l-impressjoni tiegħi, u naħseb hija aktar minn impressjoni, hija li kritika ssir biex dak li jkun jimmiljora l-affarijiet. Jiena meta kont barra il-futbol fit-tmexxija, kont kritiku ħafna tat-tmexxija, tad-deċiżjonijiet, u mbagħad iddeċidejt li nħammeċ idejja. U fil-moment li bdejt inħammeċ idejja tfisser li bdejt nieħu deċiżjonijiet, kien hemm deċiżjonijiet li jittieħdu fl-opinjoni tiegħi tajbin, deċiżjonijiet li jittieħdu u jkunu inqas tajbin, u jkun hemm deċiżjonijiet li jimmeritaw jew jinħtieġ li dak li jkun jindirizzhom. And in this particular case, hekk għamilna, konna umli biżejjed illi ħadna l-miżura biex nindirizzaw dik il-parti kritika dawk il-ġustifikazzjonijiet illi bdew jintqalu u dik il-parti illi dak li jkun b'mod apert, b'mod reali u b'mod għax verament
jissapportja lit-tim Malti irid li jiġi l-istadium. Iċ-ċirkostanzi però ma jinbidlux. U allura dak li bdejt ngħidlek jiena l-ħamis jieqpa'. Il-bira kelli l-opportunità li nkun mhux fuq podcast fuq diskussjoni simili u bdejna nagħmlu kamra sportiva jekk nisir żball kien jisimha. U bdejna nagħmlu diskussjoni dwar dan. Il-verità u sa jen ninsew ftit il-kritiku, jen ninsew il-Bjorn, jen ninsew lilu, jen kunu nagħmlu diskussjoni bejn żewġ teħbieb kif finalment nħobbu l-futbol. Kif qed nagħmlu. Irridu nkunu però ftit iktar onesti wkoll issa ma' nfusna. Hemmhekk hemm kritika jgħidulek għax kieku jintlew l-istedja. Fej, qatt intela l-istedja fil-lob tal-kampjonat, ħlief għall-partiti tal-aħħar, fej jintela l-istedja. Fil-lobiet tan-nazzjonal, fliema logħba jintela dejjem l-istadium. Ħanajlek jien fliema logħba jintela l-istadium. Kontra t-Taljani u kontra l-Ingliżi. Meta labna kontra Spanja. Kontra Ġermanja. Dawk ħafna ma nilgħu. Met jiena ili fl-MFA issa bejwet u saqsejtni qabel il-programm, bejwet u 8 snin. Kemm ili fl-MFA kellna partiti kbar ħansejħolhom hekk kontra Spanja, kontra Sweden, imma jiġu ġew iktar nies Svediżi li jgħixu hawn milli ġew Maltin jattendu. Tal-iGaming normalment. Tal-iGaming, kellna kontra l-Ingliżi, kellna kontra t-Taljani u sanna kontra l-Olanda. Jiena kontra Spanja. Taġġa daqsuma l-Olanda ta' Golitta? Kontra Spanja. U kol u stragild u l-prezzijiet kienu ħafna irħas u kol u stragild biex aħna nimlew l-istadium. Ir-realtà hija li aħna l-kultura tal-futbol ili inħobbu ħafna l-futbol, inħobbu niddiskutuh, inħobbu nitkellmu dwaru, inħobbu iva narawh, però ma nħobbux nipparteċipaw fih kull weekend fl-istedja għal ħafna raġunijiet. Issa nistgħu jinsemmu illi ma joġobniex il-livell tal-futbol, jista' nsemmu li ma joġobniex il-livell tal-istadium, nistgħu nsemmu l-infrastruttura ili jista' jkun hemm 100 miljun raġuni u probabbilment mhux podcast wieħed imma nagħmlu mhux aħna wasalna number 7 probabbilment jekk nagħmlu diskussjoni naslu number 25. Imma r-realtà x'inhi? Ir-realtà hija illi aħna ma nimlewhomx l-istedja. Mela jien Milanist. Il-Milan dejjem ikollhom l-istadium mimli u l-mudell finanzjarju tagħhom huwa bbażat ukoll fuq dawk li huma l-gates. U ma nistgħux ninjorawh dan il-fatt. Meta jiena bdejt dan il-programm ngħidlek li l-MFA tissussidja il-lobit kollha, il-tickets kollha li jinxtraw. Dik taf xi tfisser bejn wieħed u ieħor 1.5 million fis-sena. Tgħidli intom għandkom il-flus tal-UEFA, intom għandkom il-flus tal-FIFA. Però aħna għandna ħafna iktar obbligazzjonijiet. Aħna għandna pereżempju dawk li huwa t-timijiet nazzjonali u x'nafien. Il-flus ma jaqgħux mis-sema. L-inflazzjoni, meta ngħid l-inflazzjoni ġifieri żieda fil-prezzijiet, tiġi għal kulħadd. Meta ngħid tiġi għal kulħadd, meta l-pulizija iżidu l-fees, minn ex-pulizija jien ġifieri żgur mhux qed naqbad mal-pulizija, meta l-pulizija jollu l-fees u ħaqhom għax-xogħol tajjeb li jagħmlu, però xi ħadd irid jassorbihom. Għaliex il-pulizija meta jiġu ta' qali, forsi ħafna ma jafux, jew jmorru f'kwalsiasi forma ta' ground, għal kull wieħed b'xej li jibgħat il-korp, wieħed irridu nħallsuh. Issa jekk hux qed tagħmel għall-MPL, jekk hux qed tagħmel għall-MFA, skont il-każ u skont iċ-ċirkostanza u skont il-kompetizzjoni, però r-realtà tibqa' dik. L-inflazzjoni taffettwa lil kulħadd. U allura inti semmejt li tal-aħħar deċenju. Ma tistax inti tagħmel komparattiv x'dak li kien jiġri 10 snin ilu, dak li kien jiġri 20 sena ilu u dak li jiġri llum. Ħanamlu lek jien il-komparattiv. Trid inti kont ġurnalist fin-1993 immaġina. Labet Malta kontra l-Italja. Taf kemm kien il-prezz dakinhar tal-West? Ma niftakarx għax jien ħallast. Ħanajdlek dak iż-żmien kien 15 lira Maltin. Fin-1993. 15 lira Maltin times 2.33 biex inġibuhom euro. Qed nitkellmu għall-inċirka ta' 35 euro. Dak qed nagħmlu like with like mingħajr ma inti applikajt xejn ma' dak li huwa l-inflazzjoni. Issa taf kemm kienet ukoll dak iż-żmien ir-riċerkajta bil-ġejt clearly. Taf kemm kienet l-average salary dak iż-żmien 9,000 euro. Taf kemm hija l-average salary tal-lum bej wieħed u ieħor 24,000 euro. Dik tfisser għandek multiplier ta' bej wieħed ieħor 3. Jekk inti tapplika dik it-3 multiplier issa fit-35 taf xejn tinfissru, il-prezz huwa identiku għal dak li huwa tal-ġismu. Ma tistax tinjorhom dawn il-fatti. Issa tgħidli n-nies jgħidlina x'naqgħu nqum minn dak li qed ħallas inti jiena nifhimha. Però xi ħadd irid jħallas, xi ħadd irid jassorbi, xi ħadd irid jifhem. Ir-realtà hija li l-futbol evolva tal-imod. Illi llum
il-flejjes li huma bżonjużi biex inti tmur tilab meta titilab kontra l-Olanda. Ma tixħares biss lej il-fixture Malta-Olanda, imma jifdallek ukoll il-fixture Olanda-Malta. Għaliex inti titilab home and away. Biex aħna morna biex aħna morna u niftakar nasab kulħadd jiftakara, però l-ikbar daqqa ma kienx il-telfa li ġarrabna, imma t-telfa finanzjarja li ġarrabna, għaliex inti biex tmur tilab ġewwa mhux Amsterdam li kellek flight dirett minn Malta l-Amsterdam sajna faċilment tirna bil-linja nazzjonali. Le, kellna mmorru bil-fors biċ-charter għax kien ġewwa pajjiż ieħor ġo lokalità jisimha Groningen li kienet il-bot il-ħafna. Li tfisser illi l-eluf ta' euro li inti tonfoq biex tagħmel dik it-tip ta' safra hija eżuberanti. So jiena ma ġejċaw biex xi ħadd jitħassarni mhux dak il-punt. Jiena xogħli huwa illi ninkwadra illi nieħu ħsieb il-finanzi tal-assoċjazzjoni fost ħafna affarijiet illi nagħmel u rrid nassigura b'responsabilità. Illi ovvjament dak illi finalment jgħod fl-aħħar tas-sena tfisser illi jkollna bilanċ għax hekk ħajkonna bilanċ jien ma nistax imbagħad imur ninvesti fin-nurseries. Min qed jismana u għandhom it-tfal jiena jekk mhix se nassigura li għandna flus u ntrojtu biżejjed taf xa jispiċċa jiġri, jispiċċa li aħna ma nistgħux ngħinu. Aħna ġodda l-pajjiż ma nafx nifhmu jiġdi. Kull training session illi teżisti fil-nursery hija wkoll is-sussidjata. Jiena t-tifel tiegħi jmur jilgħab mal-Mosta. Kull training session illi jkollu tkun is-sussidjata bħalma jkun ta' kull min jipparteċipa. Għandna 7,000 tfal jilagħbu fin-nursery saħna. Kull training session hija sussidjata ta' falfejn għax xi ħadd minn x'imkien qed jirnexxielu bil-flejjes illi ngħaddu, bil-fatt li aħna inħallsu nkopru l-ispejjeż kollha marbuta mal-kompetizzjonijiet, bil-fatt li ngħaddu flus direttament lin-nurses, bil-fatt li ninvestu fl-infrastruttura, jekk dawn ma jsirux, tkun qed irid jagħmelhom xi ħadd. U dak ix-xatt ħajkun dak l-istess ġenitur, dak l-istess persuna li jista' jkun qiegħed ġustifikament jikkritika. Jiġifieri hemm relazzjoni, hemm korrelazzjoni totali bejn dak li jsir, dak li nagħmlu, dak li nofqu, dak li nigwadanjaw minnu. Tgħidli allura l-problema kollha tiegħek ħassolviha bil-partita waħda kontra l-Olanda. Kont sa ngħidlek. Le, m'intix ħassolviha. Però il-mudell finanzjarju ta' ħaddieħor huwa bbażat li kull logħba għandu introjtu ta' gates. Aħna għandna logħba waħda ta' kull sentejn fejn nistgħu niblew l-istadium u ma jkollokx oħra. Fil-kampjonati kondok waħda kif rajna il-Ħamrun kontra il-Birkirkara li kellna bejwet ieħor 10,000 ruħ. Aħna permezz ta' din il-kompetizzjoni li mhijiex in-Nations League għax in-Nations League ma ġiblekx dat tip ta' following, imma permezz ta' partita waħda kull sentejn inti jista' jinnexxielek timmonetizza. Jiġifieri inti qed ngħidu li waħda kull sentejn tkun top dejjem. Sentejn ilu kellna 2. U meta kellek 2 tfisser li tista' tammortizza ftit iktar. Id-dħul tiegħek fuq żewġ partiti u allura hemm ukoll ġustifikazzjoni ta' meta ngħid 2 għaliex insertajna fl-istess grupp kellna it-Taljan u l-Ingilterra. U allura la kellna żewġ partiti illi kienu importanti li attirawlek in-nies, setat faċilment tiġi ammortizzata fuq żewġ partiti dik li huwa id-dħul antiċipat prospettat tal-assoċjazzjoni. In this particular case m'għandekx. U insertat minn hekk, u għalfejn insertat minn hekk. Għaliex l-Olanda tajjeb jew ħażin tkun diffiċli biex timliha. Jiġri x'jiġri indipendentement mill-prezz. Jiena semmejtlek qabel l-Ispanja. Spanja ma kienx il-ground kien biex ngħidlek nofsu vojt, kien hemm ħafna nies, imma kien hemm sections tal-istadium li ma kinux mimlijin. Malta Olanda l-istess ħaġa jiġri, mhux se jkun l-istadium mimli, għaliex konna nafu bil-qoddim li jekk se jiġri. Malta hawn komunità kbira ta' nies Olandiżi illi jgħixu hawn, għandek komunità oħra ta' Olandiżi li ser jiġu minn barra, qegħdin nantiċpaw bejn 41,000 u 3,000 ruħ mill-Olanda illi jiġu għall-partita, ġifieri huma ammonti kbar, meta ngħid ammonti kbar fil-livelli tal-logħba ta' kontra l-Ingilterra, però nifhmu wkoll li hija partita li qed tintlab matul il-ġimgħa. Dak huwa fattur importanti. U tgħidli għalfejn huwa fattur importanti. L-ewwel ħaġa għaliex hemm differenza kbira. Aħna anke meta tara l-kampjonat, hemm differenza tagħmel logħba kbira matul il-ġimgħa u l-istess fixture tagħmilha fil-weekend. L-affluenza, l-ammont ta' nies li jattendu l-istadium hija differenti, hija ovvja. Minax kellu ġurnata x-xogħol u m'għandux aptit, minax lada fil-għodu tkun kmieni, hija normali, hija l-ovvja. Però għandek il-parti l-oħra. Il-fatt li l-għalada fil-għodu inti għandek it-tfal tal-iskola hija problematika kbira. U tgħidli allura għalfejn ma ħsibtux fil-family ticket bil-qoddim. Waħda mid-diskussjonijiet li kellna hija kienet għada u sfortunatament ħatiqpa.
li mhux ser ikonna ħafna tfal li jattendu u sfortuna għax hija ċelebrazzjoni ta' futbol li tara iva l-Benjamini tiegħek ċoe il-players Maltin, iva t-tim tiegħek u nis-support tiegħek u x'nafien. Però mbagħad ser tara wkoll dawk il-players li inti tara matul week in week out fuq television. Għandek dik it-tip ta' opportunità. Però sfortunatament u dik ma tkunx għażla tagħna ma il-fixture ġiet kif ġiet. Għandna fixture. The top of the group fixture, jekk nsejħilha hekk fis-sens li qed nilagħbu kontra l-iktar tim antiċipati u l-iktar tim illi għandu following, ħafna players tal-Liverpool, tal-Juventus u ta' daw tal-ieħor. Illi sfortunatament ħat intlab fid-9 ta' billej, li tfisser li l-ewwel tispiċċa 11, li tfisser li ħadd-tfal tiegħek ħajma jorqdu f'nofs il-lej. Tajli qed tagħmel reklam ħażin għall-partita, imma hija realtà. Jien għandi tfal żgħar. U naf illi hija diffikultuża xi mbagħad fis-6 ta' filgħodu jridu jqumu biex imorru bil-van. U meta t-tfal tiegħi jorqdu sizzijat, kulħadd jaf li d-diffikultà biex dawn iqumu. So hemm din it-tip ta' realtà. Issa allora tgħidli tfisser li għandek dir-realtà, għandek diffikultà tfisser li ħatolli l-prezz? Le, ma kienx kattiverja, ma kienx dak l-iskop, assolutament mhux dak. Jekk xi ħadd qed jaħseb li aħna neħdu pjaċir li jkollok barax ta' nies jajruk, dak mhux għan-negozju tiegħi ta'. Dawn jiena mhux qed nagħmilha għan-negozju tiegħi biex jien nibbenefika b'xi mod minnha di, qed tagħmilha biex inti lill-assoċjazzjoni li jiena għandi obbligu fil-konfront tagħha nassigurala li jkollhom traġu tajjeb. Dik hija realtà. Issa tista' tikkritikani, tista' tagħmel li trid, tista' tifuċilani jekk trid, però r-realtà hija li jien għandi obbligu fil-konfront tal-assoċjazzjoni. Ma fl-istess ħin irrid nikkrea bilanċ bejn dak li hija l-interessi tal-assoċjazzjoni, dak li huwa l-interess tat-tim nazzjonali għaliex inti tibbilanċa kollox. U allura li kollok in-nies li jissapportjaw lit-tim Malti meta telab home, aħna id-dwejjaq tagħna huwa li tilab home. Suppost għandek vantaġġ minna u dak il-vantaġġ rari nużawh. Għalfejn għax ma tantx ikollok nies li qegħdin jissapportjaw. Però finalment għandek l-aħħar ħaġa u nagħlaq biha. Illi inti trid tindirizza wkoll il-neċessitajiet, id-diffikultajiet, il-karba tan-nies. U allura meta rajna s-sitwazzjonijiet kollha, rajna kif nassiguraw li nilħu l-bilanċ. Forsi fil-bidu, bil-mod ta' kif ħarġet, il-bilanċ kien iktar it-tiltijat lejn l-assoċjazzjoni. Naħseb li l-lum ġija ftit. Fil-bidu deret, ħanajlek kif fimta jien u kif fehmu għan-nies. Li intom interessakom l-MFA interessa aktar, isma' dinja l-logħba fejn nistgħu ndaħlu l-flus, ħanġibu ftit mill-flus li nonfqu. Milli il-riżultat mis-sapport qawwi għat-tim nazzjonali Malti li forsi tista' tieħu punt. Ħanejlek waħda, forsi llum titħaq bija, jitqu bijax u daw tawna 8 biex istajtuna 10, le, jien niftakar. Jien għamilt minn 30-35 sen ilu nara l-futbol kollu, sew tal-Premier u sew it-tim nazzjonali kollha ta' Malta. Home u away, kontimu. Ħafna drabi konna ngħidu il-Madonna ġiet 6, issa xi 10 ġejja, jew nġibu draw, jew nitilfu webxi, dejjem hekk. Wara li nfaqqawlhom il-ġurnalisti li l-PS donnom jisfidawna. U toħroġ riżultat ta' ħafna drabi. Wieħed biss ma nnexxielu x'jagħmilha. Kozanovic. Mr. Six. 6 b'xejn, 6 b'xejn, 6 b'xejn, 6 b'xejn. U kien l-ikbar ħabib tiegħi. U lajtlu fuq lajtlu, spiċċajna miġ-ġildin. U kien anke sifirni miegħu il-Jugoslavja. Jugoslavja kien dak iż-żmien. U niftakar konna għadna għand Mihajlovic id-dar tiegħu, il-villa tiegħu. Għax kien ħabib tiegħu personali li miet issa. Sinisa. Sinisa. Kien il-mentor tal-coach attwali tagħna. Ekku, u taġa Sinixja kien bniedem li skantan jien jilab snooker tajjeb ħafna f'da tiegħu kellu snooker nqogħdu nilagħbu u kien ipejjeb u jixrob ix-xifas. U jien kontetlu, kif pejjeb. U kien plejer, wieħed mill-ikbar plejers li kellna. Inkredibbli kien tajjeb. Il-free kicks tiegħu partikolari. Mal-Milan. Le. Coach. Kien coach. Mal-Inter kien, mal-Inter. Mal-Inter. Mbagħad tagħmel il-qasma u ġie fin-naħa u kien stidinni għat-tix tiegħu li kien sar Ġenwa. Tifhem kienet taħdem il-Kanal 5 il-mara tiegħu. Insomma, u dak iż-żmien, jiġifieri toqgħodx tgħidx u dob biex nitilfu nħallas dak il-flus biex nitilfu. Imma jekk intom ħaristu żjed lejn il-flus, milli lejn is-support qawwi li t-tim Malti, il-plejers iħossu
daw il-flus interessom, mhux aħna. Ma kienx il-punt. Alla nilabuhom aħna nistgħu nilabuhom. Il-punt ma kienx illi. Imma tagħtilek tinjora. il-moħħ. Ħanajlek. L-ewwel ħaġa sar enfasi fl-opinjoni tiegħi eżaġerat fuq il-prezz tal-€100 meta bl-ikbar realtà fi dik iż-żona tal-West fil-lobit bħal dawn ikunu l-ftit li jmorru meta ngħidlek il-ftit għaliex ħafna minn dawk iż-żoni jew ikunu bħalma u darba riservat għal category 1 li jkunu ġej mill-Olanda għax nerġa' ngħid li mill-Olanda ġej ħafna. Bej wieħed u 2000 ruħ. Mbagħad ħafna mill-lum sal-bieraħ kienu t-tickets jinxtraw direttament mid-Dutch FA, imma mill-lum issa t-tickets jinxtraw ukoll mill-assoċjazzjoni tagħna u huma irħas at this point in time għalfejn għax anka on social media tara ħafna garbage ukoll ħanuża dik il-kelma. Kien hemm min qal il-tickets tal-Olanda jinbigħu at €5. Jiena kif jista' jkun dawn tickets qed jinbigħu at €5. U mbagħad nidħol fil-website tal-Olanda u tindun li kienu nibigħu kienet l-emblema ta' Malta kontra l-Olanda li teħel fuq il-ġakkijiet ngħidilha jien. So ir-realtà hija li l-badge ġifieri ngħidu ħafna affarijiet, però mid-Dutch FA ma kienux jaqblu magħkom fil-bidu għall-prezzijiet. Id-Dutch FA Fi kienet se jkunu ogħla minn dawk l-oriġinal? Le, inti aħna naħdmu f'sitwazzjoni ta' regolamenti. U ir-regolamenti iffissati minn dak li huma il-competition organizers. In this case hija FIFA qualifier ma hija organizzata mill-UEFA. U inti għandek setta regolamenti li jgħidlek illi il-prezzijiet li jkunu fin-naħa ta' l-away sector irridu jkunu like with like ma' sektor liħor ekwivalenti tiegħek bħala l-home game. U allura jibda jsiru diskussjonijiet normali, ġifieri transazzjoni normali li tsiret ma' l-Olanda ssir ma' kulħadd. Dwar il-prezz, bħalissa qed niddiskutu l-prezzijiet ta' Polonja, pereżempju, fl-istess ħin li qed nagħmlu dit tip ta' diskussjoni, qed nagħmlu diskussjoni wkoll mal-Polonja biex naqblu dwar il-prezzijiet kemm għandhom ikunu. M'għandekx obbligu finalment aħna niddeċidu, il-home fixture jiddeċidi kemm għandhom ikunu l-prezzijiet, però laqqas inti għandek tkun again timxi bħal romblu u tiddeċidi prezzijiet li jkunu ma jagħmlu sens għal ħadd. So l-idea hija illi f'kull każ inti tipprova ssib bilanċ. Il-prezzijiet finali li kellna hawn huma ekwivalenti għal prezzijiet li kien hemm ġewwa Groningen meta Malta labet ġewwa Groningen. Ġifieri prattikament plug and play l-istess tip ta' ammont u l-istess tip ta' kapjenza għaliex l-istadium li labna ġo fih più o meno jospita l-istess ammont ta' nies. Però narġa' ngħid u naħseb illi ir-realtà x'inhi? Ir-realtà hija illi xejn ma jiġi b'xejn, ir-realtà hija li hemm prezz għal kollox, ir-realtà hija illi anke meta ġimgħa l-oħra kien hawn jew l-ġimgħa 15 ilu kien hawn avveniment fuq il-fosos ta' Rob Williams, kien hawn Gigi D'Agostino. Ir-realtà hija illi issa jiena tifel ta' disajnijat. So dawk użalija żewġ artisti importantissimi, żewġ artisti li kont inħobb u għadni nħobb, però bħala fatt l-entry level ticket, ċoe l-irħas ticket biex tidħol għal dik l-avveniment kien ta' €100. Dik hija l-verità. L-irħas u l-iktar wieħed għalli Alla biss jaf kemm kien. Fil-każ tagħna hawn qed nitkellmu dwar il-massimu tal-€100. Sa xatt qalli tħallax ħaġa oħra, ma nistax ma nħallax ħaġa oħra, għax il-pulizija ġewwa l-Fosos, il-pulizija fil-Fosos u l-pulizija ġewwa n-National Stadium, l-istess pulizija, l-istess ħlas ħajjieħdu u teħta niġu kull tip ta' spejjeż li huma simili huma l-istess. Ir-realtà hija li fil-ħajja evolvejna. Issa narġa' ngħidlek tgħidli imma dak prezzijiet u nistgħu nagħmlu diskussjoni. Times kien hemm artiklu u użaw kelma goffa fl-opinjoni tiegħi. Imma ir-realtà hija li l-finalità jiena persuna pożittiva ħafna, jiena persuna umli ħafna, jiena persuna li fejn għandi niġi kritikat, jiena nagħmel ħafna self-criticism, John, ġifieri id-dar imur u ngħid taf xi stajt għamil. Ma meta ddeċidejtu li tagħmlu l-family tickets? Konna bdejna niddiskutuha Friday, kumulazzjoni l-għada li diskutejna. Mhux ħajjartek jien. Le, ismani, jiena tip ta' persuna li nintaqa' ma' ħafna nies bej ix-xogħol tiegħi. Għad tisma'. Nisma'. Li kont fil-gvern, il-gvern li tisma' x'ħobbu jgħiduha. U narġa' ngħidha bl-ikbar umiltà, ittieħed id-deċiżjoni illi law problema tista' ma tagħtix kasa jew tista' tindirizza. Kien hemm żewġ perkorsi. Taf saqsik għax bat li wieħed. Mela le. Interessanti. Għalli għax vera tajba li għamlu tal-familji, imma minnu bħali ġuvni waħdi m'għandix ħbieb, ma jistax ikolli familji tiegħi. U bil-problema tal-mart mentali ngħidu,
jien ħossni waħdi jien ħalla siżjed ma ħaddi rax waħdi għax m'għandix ħbieb. Ukoll ta' ftit sens. Vera dejjem kulħadd għandu l-istorja tiegħu u kulħadd għandu il-realtajiet tiegħu u ftit diffiċli illi nindirizzaw ir-realtajiet ta' kulħadd. Nixtieq li għandi dak il-bakket ta' maġika, nixtieq li għandi dak il-poter, nixtieq li permezz tal-futbol naqdu iktar u mhux nifirdu għaliex il-futbol suppost qiegħed hemmhekk biex jaqadna biex neħdu pjaċir flimkien biex nagħmlu xi ħaġa li aħna l-koll inħobbu. So nifhem nader, però ma nistax nagħti soluzzjoni għal kollox, però li nista' ngħidlek huwa dan. Illi aħna maħniex insensittivi bħalma diġà semmejtlek għal-fini tal-prezzijiet tat-tickets u x'nafien. Però għatlek ma tlekx huwa illi l-assoċjazzjoni għamlet ħafna iktar mis-soltu u naħseb hija viżibbli. Skemi biex kemm jista' jkun ukoll tagħti l-opportunitajiet lil min m'għandux l-opportunità li jiġi, lil min m'għandux il-mezz u għamilna kompetizzjonijiet, għamilna waħda peress li din is-sena hija l-125 sena, għamilna waħda fejn assamna 125 ticket permezz ta' kompetizzjoni. Għamilna sħubija prattikament mal-portals kollha li hawn fil-pajjiż u għamilna kompetizzjoni magħhom biex nagħtu tickets b'xejn. Għamilna wkoll mhux kompetizzjoni, għamilna wkoll inizjattiva dik hija l-kelma ma' entità m'hemmx għalfejn noqogħdu nsemmu għaliex l-idea mhux li nagħmlu reklam minna, imma li nagħtu għax aħna għandna corporate social responsibility programs li nagħtu n-numru ta' biljetti b'xejn lil dawn it-tfal għax hija ta' tfal u adulti biex jiġu wkoll għatu l-opportunità. So l-MFA tagħmel ħafna iktar minn dak illi forsi nagħtu l-problema tagħkom. Ħanettaku, li għandek jina għat ma nikritika l-personal, jien nikritika l-argument. Tajjeb, dejjem ikkun ġien. Imma il-problema tal-MFA. U jien niftakara minn żmien George Abela, minn żmien Ġo Mifsud Bonnici hemmhekk tħadd l-ewwel darba fl-MFA, kont fil-Kunsill. Imbagħad George Abela, Ġo Mifsud, iktar Ġo Mifsud George Abela kien l-iktar wieħed lenjenti, ħankun onest mal-medja speċjalment. U mhux qed nitkellem hekk għax missier Robert taqsam xejn. George Abela. George ħabb il-futbol u nawgurawlu fejn anta malaj. U naħseb li kellu ħafna l-Fader Hillary waraj. U Fader Hillary jagħmel sens kbira futbol Malti. Għadu. Imma għaliex dejjem hemm xi ħaġa isa kontra il-medja versus MFA. Imma mxini. U issa ġajtu l-istess. Hemm nofs il-medja kontra l-MFA. Ma naqbilx miegħek. Ma naqbilx ma jien il-ftit li qiegħed smajt ħafna. Ma naqbilx miegħek imma. U wittri li tridu tkeċċuhom u tgħidulhom RIP. U lex ngħidu. Ma ngħidux. Mela ejn nibdew biċċa. Kulħadd għandu l-istil tiegħu bil-mod ta' kif jaffronta ċirkostanza. Qed nassumi li l-parti ta' ticketing għaddejni hawn nistgħu nagħmlu fuqha. Ħalli ma nqodux indejqu lin-nies naħseb għażżisthom ngħid. Ġifier hemm it-tickets tal-familja. Yes. Ħan indirizzaw il-parti tal-medja. L ħaġa kulħadd kif qed ngħidu għandu l-istil tiegħu. Jekk intix fil-politika, jekk intix fl-isport, jekk intix int fejn int. Kulħadd għandu l-istil tiegħu. Għax m'intomx twasslu l-messaġġ. U l-konsegwenza ta' dak l-istil hemm min japprezzah, hemm min japprezzah iktar u hemm min japprezzah inqas. Issa jiena l-istil tiegħi personali, jiena inti ftit nafu li xulxin, maħniex kojtani fl-etajiet u ma ħdimx fl-MFA kemm jien niftakar fil-bidu meta bdejt l-Imdina Nights way back fit-2006, inti kont tagħmel il-programm u konna ġejna għandek, konna minna l-website u konna gburin, ġiri kienet l-ewwel inkontru tiegħi miegħek many years ago. 17 sena minn dakinhar. Però li kont qed nipprova ngħid huwa illi m'hemmx dubju illi jkun hemm sezzjoni tal-medja li tħobbok iktar u jkun hemm sezzjoni tal-medja li tħobbok inqas. Hemm relazzjonijiet personali, hemm relazzjonijiet ta' ma nabbinahomx però jien bl-ebda mod mal-fatt marwoli rispettivi, nabbinhom jekk hemm diffikultajiet bejn ċertu nies. Nabbinhom hija inkomprensjoni bejn il-persuni u mhux bejn l-uffiċċji li jirrappreżentaw. Jiġifieri jiena ma naħsibx u min jgħidli bil-kontra, ma naqbilx miegħu li l-MFA hija kontra l-medja jew li l-medja hija kontra l-MFA. Li tgħidli li Matthew Paris u John Busuttil qegħdin jiena u inti hawnhekk għandhom diffikultà bejniethom kemm trid u nista' nsemmilek ħafna episodji. Però dik ma nattribwixxix għall-medja
jew għall-assoċjazzjoni, għax l-assoċjazzjoni hija ħafna ikbar minn hekk u l-medja hija ħafna ikbar minn hekk. Jiena naħseb li fejn hemm inkomprensjoni, fejn hemm diffikultà, fejn hemm nuqqas taqbil, fejn kien hemm addirittura argumenti, ma nattribuxxijiex għall-uffiċċji li nirrappreżentaw. Għaliex għandi wisq rispett kemm lejn is-sezzjoni tal-medja li għall-perjodu kont nifforma parti minnha, kif ukoll għas-siġġu li jiena llum misluf li għall-perjodu. So ma naħsibx li u jkun ġust minna ħatijaj li nattribuixxi l-inkomprensjoni l-siġġu, semmaj nattribuja li personali, jekk jien għandi diffikultà ma' John, it is my personal issue and not yours and not marbuta mal. U qed nagħmel distinzjoni netta għaliex naħseb li għandna l-obbligu nagħmluha, għandna l-obbligu li npoġġu bil-qiegħda, għandna l-obbligu li niddiskutu minn ħatana jiena again il-ftit li jafuni n-nies jew il-ħafna li jafuni, min jafni, jaf li minix tip ta' persuna konfrontattiv. Għaw min jgħid li biex niġġielet titħalsek, fis-sens għax jiena avukat. So niġġieled biżejjed, għandi biżejjed argumenti, meta nagħmel il-parti li nħobb ġew il-futbol, ma rridx argumenti, ma jfissirx li ma niddebattix, ma jfissirx li ma niddiskutix, ma jfissirx li ħanaqbel kollox miegħek, però ma jfissirx għax ma naqbilx miegħek għandi niġġieled miegħek laqqas. Jiġifieri aħna jiena again fin-natura tiegħi ta' avukat, aħna mmorru ġo awla, niġġieldu, nitqattaw. Noħorġu minn hemm, jisu qatt ma kien xejn. Għax in-natura mmorru nidu kafe. Għax dak huwa n-natura tagħna. Drajna imdorrin ingrained fina. U l-istess ħaġa, l-istess sabbiltajiet, l-istess ċirkostanzi li jiena nagħmel ta' kuljum meta nkun qiegħed ġol qorti, nipprovaw kon nagħmlhom fil-futbol. Jekk jiena għax għandi obbligu llum li nittutela l-interessi tal-assoċjazzjoni, tfisser li at times mhux ħanaqbel mal-MPL għas-saħħa tal-argument ħalli ma nsemmu ħadd. Ma jfissirx imma għax ma qbilx fuq episodju mal-MPL, tfisser li jimmiġġielet mal-MPL, tfisser illi f'dak l-episodju jiena u l-MPL għandna pożizzjoni differenti. Huwa ovvju, huwa l-ħares mhux hekk, għax hekk aħna naqblu kollox fuq kollox, ma naħsibx li nkun qegħdin nieħdu ħsieb nittutelaw l-interessi rispettivi ta' dak li aħna nirrappreżentaw. Ġieli dispjaċik li se ngħid inti bħala MFA, tajjeb, mhux inti personali. Li tlaqtu minn idejkom il-kampjonat Malti? Assolutament le. Jiena għajn nitilqu minn fejn bdiet. U għamel ġid? 100%. 100%. Mela. Meta Bjorn kontesta l-elezzjoni għal-President l-ewwel darba, waħda minn promessi li kien għamel dikinhar fil-manifest elettorali tiegħu għaliex meta tikkandida ruħek għall-President ukoll tagħmel dat tip ta' programmi elettorali bħal tal-partiti politiċi, kien għamel waħda mill-miżuri li rrid jagħmel kien illi tiġi kreata l-Lega biex jiġi organizzat il-kampjonat mill-Lega. Kif Bjorn ġie elett, dak il-programm elettorali sar strateġija tal-assoċjazzjoni. U bil-mod il-mod l-assoċjazzjoni bdiet taħdem biex tikkrea struttura partikolari. U x'inhi din l-istruttura? L-ewwel ħaġa aħna ridna ilha minn żmien George Abella u qabel il-klabs tal-Premier, jiena kont ġo klab tal-Premier u kont inkun ġo l-standing committee. Ma' Floriana. Dione kien jgħidlek dak fissat fuq Floriana. Dak fissat fuq. Li kont qed nipprova ngħid huwa illi jien niftakarni ġo dak il-forum kulħadd mhux jittiġġieled kontra l-MFA, ma trid l-awtonomija. Meta trid l-awtonomija tfisser li trid li ċertu affarijiet li jaffettwaw lilek u lilek biss. Trid rajk fidejk, tiddeċidi inti. U l-intenzjoni kienet dik, illi nikkreaw struttura u allura event l-ewwel ġiet kreata l-MPL għax qabel kull ma kellek standing committee. Illi tittutela tieħu ħsieb l-interessi tal-klabs tal-Premier biss u dak huwa l-obbligu tagħha, tipo jekk trid union tal-klabs tal-Premier. Però mhux biss u għaw fejn għaw misconception ta' kif l-affarijiet qegħdin isiru, mela fil-waqt li l-MPL ir-rwol tagħha li tieħu ħsieb l-interessi tal-klabs tal-Premier u allura at times ħad tiġi at loggerheads mal-Premier aw mal-MFA, at times ħad tiġi at loggerheads ma' Challenge League għax l-interessi huma fil-konfront ta' dak it-12 team. Imma mbagħad għandek struttura separata li jisimha Kampjonat Malta Limited. Chairman tagħha huwa Elena Bella. Jiena direttur fuq dik il-kumpanija. Li l-interess tagħha u l-iskop tagħha hija li torganizza l-kampjonat. Mela l-match organization hija fit-tutela tal-Kampjonat Malta Limited li hija entità kummerċjali co-owned bejn l-MFA u l-Malta Premier League. Fija l-MFA titfa' ma' €500,000 fis-sena f'din il-kumpanija u b'mod il-mod l-MFA ser tibda tnaqqas il-ħruġ.
Kif? Referees fil-MFA, L-MFA tħallas il-referees tuħsib id-disciplina dak kollu li huwa regolatorju. Imma dak huwa. Tgħidlix li tuħsib il-ħaxix, għax mhux tajjeb. Sa niġu fuq ħaxix, jekk nagħmlu diskussjoni dwar wkoll. Illum huwa ħafna ħjar fil-verità. Għaliex għallu bżonn jistrieħ. Imma qabel niġu fuq il-ħaxix. U allura għandek din l-istruttura. Għajli. Għax int qed tgħid għandu bżonn jistrieħ. Inti l-ħamis li minħabba l-ħafna lob fuqu u bdiet bloba qawwija bil-Belt u Ħamrun ma kienx għadu lest. Dak il-ikbar żballa minna. U b'dak il-ħin kollu, b'dak il-lob kollu fuqu, il-ħaxix se jibqa' jbati sal-aħħar. U għalhekk. Però jekk kontu tafu ħajkun hemm daqshekk lob, għaliex ivvintajtu l-Jubilee Cup. Mela, nibdew ħaniġu għal-Jubilee Cup. Mela, ħanispiċċa dik il-parti u jien nirrispondi għal kollu xek il-ħin jippermettilna. Li kont qed ngħid huwa allura le ma jiddispjaċinix assolutament li għamilna dit tip ta' miżura biex issir streamlining tal-kampjonat, illum hemm iktar focus. Illum l-MPL apparti li tuħoħsib il-parti marbuta mal-klab saħħa għandha wkoll il-funzjoni li kemm jista' jkun tikkummerċjalizza aktar il-kampjonat għaliex il-commercial rights kollha mingħand kampjonat Malta Limited għaddew għand l-MPL u allura dak huwa rwol tagħha u naħseb qed tagħmel biċċa xogħol tajba, naħseb li l-kampjonat jiġi iktar elevat u allura jiena nħu pjaċir għax finalment l-iskop huwa li bħalma tiġi privatizzata fil-passat it-Telemalta u bħalma ġiet fil-passat ġew privatizzati kull entità tal-gvern. Bl-istess mod l-MFA deċidiet li tipprivatizza jekk trid il-kampjonat tagħha biex tikkummerċjalizzah aħjar, biex tiġi organizzata aħjar. So jien għandi sinerġija tajba ħafna ma' Ellen, ma' Joseph, ma' kull min jgħat fit-tmexxija fit-tmun tal-Klabs tal-Premier u allura le naħseb li hija tajba. Ħejn iġu dwar il-ħaxix u l-Jubilee Cup. Ħaġa il-Jubilee Cup l-intenzjoni tagħha hija li tiċċelebra anniversarju tal-assoċjazzjoni 125 years. Mhijiex il-kwistjoni tal-ftit partiti li ser jintlabu fuq il-National Stadium, għax il-maġġor parti, l-istra maġġor parti ta' dawn il-partiti tal-Jubilee Cup qed jintlabu ġewwa ċ-Ċentenarju, ġewwa l-VTS, ġewwa l-Victor Tedesco Stadium, jaf jintlab xi partiti ġewwa il-Tony Benzina Stadium u mal-ftit ħafna li ser jintlabu ġewwa n-National Stadium. So vera ftit se jkun hemm, mhux ser ikollha impatt. Il-ħaxix, dal-imbierek ħaxix, issa jena nifhem fil-ħaxix ftit. Kull pjan, mara toqgħod tirrabja mejjax kull pjan li kellna d-dar tilta. Imma għandna l-esperti tagħna, però ejja nibdew nifhmu. L-ewwel ħaġa l-investiment fuq xi qed nitkellmu, għax aħna probabbilment l-istess nies li kitbu fuq il-tickets, kitbu fuq il-ħaxix u kitbu fuq il- M'għandix minn. Aħna esperti f'kollox. Jiena ngħid bil-kontra jien ma jien esperti. X'in niftakar fuq il-ħaxix konna nfaħru li. U m'għandix dubi li ħajarġa jiġi, però ejja nibdew nifhmu ftit. L-ewwel ħaġa dak huwa investiment li sar 10 snin ilu. 10 snin ilu li fejn saret sistema ibrida fejn inti għandek il-ħaxix naturali li jgħix flimkien mal-ħaxix artifiċjali. U l-intenzjoni tiegħu hija li jkun aħjar ovvjament milli kien hemm. U naħseb li l-plejers kollha, t-timijiet kollha, l-klabs kollha, anke n-nies li jaraw biss viżwalment jistgħu jiġdu kemm il-ħaxix dejjem kien fi stat ottimali. Din is-sena, u dit importanti li nifhmuha, qabel li nagħmlu d-differenza ta' kull sentejn għax tinbidel il-kompetizzjoni. Meta inti għandek kompetizzjoni għal qualifiers jew tal-FIFA World Cup jew tal-Euro, inti tfisser li qed tilab kompetizzjoni wkoll ġeneralment home ukoll f'Ġunju. Din is-sena aħna labna fis-7 ta' Ġunju kontra l-Litwanja. Li tfisser li seta' jinqalab biss il-pitch fid-9 ta' Ġunju. Jumejn wara, ngħid jumejn għax kien is-sibt li labna, it-tnejn inqala. Jien smajt għaliex u jibdew jagħmlu tqabbiliet li mal-ħibs u l-ground tal-ħibs u di u l-emmolaw, il-ground tal-ħibs inqala f'Mejju. Il-ground tal-ħibs jgħat fi-stat tajjeb, però rridu neħdu ħsiebu għax huwa ground tajjeb, ground sabiħ li jogħġobni kemm trid, jieħdu ħsiebu immensament, Jesmond u l-bella kumpanija tal-Hibernians, però wkoll irridu neħdu ħsiebu, però going back għal National Stadium, dak jeħtieġ 12 ġimgħa biex jitla'. Labna l-ewwel partita jekk tagħmel il-matematika tiegħek wara d-9 ġimgħat. Għaliex il-partita u l-fixture li kienet ma setax tintlab ġewwa il-Tony Benzina Stadium, Belt Ħamrun, ma tistax tintlab. Ġo ground ieħor l-ewwel darba jekk mhux ġewwa. Mela hija realtà.
Forsi l-iżball li sar mod retrospettiv kien illi flok ma ssix labna dak il-lobit kollha ġo dak il-weekend, stajna labna partita waħda u l-istorja kienet tinbidel. Imma mbagħad jitwildu ċirkostanzi ta' broadcast u ħafna affarijiet minn daw li jagħmillek il-ħajja ħafna iktar diffiċli milli hemm. Però u smajt teoriju, rajt teoriji, kien hemm ċirkostanzi oħrajn li huwa marbut mat-tip ta' ilma u dak kien li għamel il-ħsara kbira lit-terf. Mat-tip ta' ilma, aħna għandna l-boreholes beda jitla l-ilma minħabba n-nuqqas ta' xita li għaw diffikultà kbira u beda jitla l-ilma mill-qieħ salinat u beda jagħmel ħsara kbira l-ħaxix u beda jirdu. Issa fil-fatt inbidlet is-sistema, biddilna l-ilma qed nagħmlu vjaġġi kull jum bl-ilma tista' timmaġina Alla biss jaf kemm nonfqu flus fil-konfront tal-ilma biex aħna din nivvjaġġaw bil-Bowsers u qegħdin insaqqu permezz ta' hekk. U fil-fatt id-differenza qed tidher. Kif dal-weekend biżna weekend wieħed, jekk tmur illum ġa taraħ ħafna ħjar. Id-diffikultà illi ovvjament imbagħad madut ma' dak li bdejt ngħidlek li inti tabbih b'ħafna lobiet, ovvjament ma tinx. Għandna ftit grounds, għandna Tony Bezzina, għandna il-National Stadium, għandna Centenary li dal-weekend intlab il-lob u kull minn labem, kull beda jgħidli x'investiment sar fil-konfront tal-art għax artija ġdida, bekk intefqu mijiet tal-eluf biex għamilna art ġdida. It-tieni ħaġa huwa English Style Stadium għax huwa viċin, in-nies huma aktar viċin, ara kulħadd iktar jieħu pjaċir u japprezza dik it-tip ta' atmosfera. So dawk huma affarijiet li nixtieq li jkollna l-kapaċità li ninvestu iktar, li nagħmlu iktar, biex tagħmel da kollu. Flus. Tollu prezzijiet. Mhix dik is-soluzzjoni, mhix dik is-soluzzjoni. Is-soluzzjoni hija li nikkummerċjalizzaw. Jgħidu li l-ħin. Skużani ħadlek il-ħin kollu. Le, kien interessanti ħafna. Xtaqt nitkellem fuq il-VAR li huwa Football Video Support. Video Football Support. Kien interessanti immens li nitkellmu fuqu. Ħan nistaqsik waħda biss. Mela le. Sa jsiru screens biex in-nies ikunu jistgħu jaraw dak li qed jara il-video Football Support ir-referee kun jistgħu jaraw minn mhux biss minn ġew l-stadium, imma li ħajjaraw ukoll minn ġod dar. Jiġifieri dak kollu li ħajkun qed jara ir-referee. Kif ser jasal iva wkoll. Attwalment irridu nifhmu li l-Football Video Support huwa trial mhuwiex il-VAR full in place. Mela inti għandek limitazzjonijiet u ma tistax tkun inti irrid infakkar li kull ma jużaw il-Football Video Support fid-dinja huma biss 5 pajjiżi minn 211 il-pajjiż tal-FIFA. Dan huwa trial. Da trial ovvjament aħna rnexxinna nġibuh minħabba li għamilna talba lill-FIFA u grazzi ta' hekk aħna se nkunu qegħdin nagħmlu dan it-tip ta' investiment. So ma nistgħux aħna nesperimentaw dak li huwa l-Football Video Support, però iva id-disponibilità ta' dak li wieħed ikun qiegħed jara biex jiddeċiedi ħajjagħmilha wkoll. Dak fidejkom jew fl-MPL. Il-Football Video Support hija fid-dominju tal-MFA għax hija parti minn referee. Għalhekk kien importanti. Imma m'hemmx tagħmel, inti personali taqbel miegħu jien naqbel mal-VAR basta mhux il-VAR Ingliża. Ħafna jiena favur Liverpool. Il-teknoloġija jiena toġobni u naħseb illi tispettaħ lir-referee għaliex aħna għandna l-fakultà jiena kun bil-qiegħed nara u l-ewwel ħaġa li nara nagħmel wara li jkun hemm azzjoni kontroversjali noħroġ il-mobile immur fuq il-website tat-TVN biex narah. U jiena faċli bil-kumteta tiegħi ngħid l-referee għamel tajjeb, l-referee għamel ħażin. Il-referee m'għandux illum dik l-abilità. U l-idea hija l-intuitu. Eżempju, darba l dak il-penalty, nsejt ma' mina, li ma kienx penalty, il-goaler asmissu tar. Però dak il-ħin jien mid-dar, penalty ċar. Il-referee bħalha. Ekku. Min jaf kemm il-darba, jiena illum tim tiegħi huwa tim nazzjonali, min jaf kemm il-darba dak il-ħin ngħid ħaġa u mbagħad immur id-darba bil-komdita u ngħid lek l-iżbal. Nirringrazzjak Matthew, narġgħu niltaqgħu darb'oħra. Qabel nispiċċaw xtaqt, ma rridx intilek fil-bidu, ħalli ma taħsibx li jiena rrid nikkondizzjonak x'domandi tagħmilli. Però fisem l-MFA xtaqt ngħaddilek dan il-ger. Dan huwa l-ger illi aħna qegħdin niċċelebraw il-125 sena. U ger illi għamilnieh għal din is-sena labna partita waħda biss kontra Litwanja li labna home dik il-partita li semmejtlek tas-7 ta' Ġunju u bħala ringrazzjament lejn ir-ritorn tiegħek fil-futbol Malti xtaqt fisem l-assoċjazzjoni ngħaddilek dan il-ger. Din hemm storja sabiħa ħafna. U thank you l-MFA fuqha. Kollha lilek u l-MFA. Di hawn storja sabiħa ħafna. Xi darba nitkellmu dwar għalfejn din l-emblema hija kbira. Dak iż-żmien l-MFA meta labet l-ewwel darba ma kellix il-gerijiet tagħha u s-selfithom mingħand il-Birgu, mingħand il-Vittorjosa. Allora biex tagħti l-emblema
biex tagħti l-emblema tal-Birgu kienet għamlet dan is-salib kbir ħafna u allura qbajna nirreplikaw. Nirringrazzjak ħafna. Grazzi lilek u grazzi l-opportunità. U grazzi tal-tweġibiet kollha tiegħek li ma ddejjaqx minn qabel tgħid li xejn tini li ħawieġeb. Grazzi ħafna. Narakom il-podcast li jmiss numru 8 issa.